It-tlieta fil-għaxija qabżu l-11 ta' bil-lejl qegħdin hawnhekk fil-Menqa fil-Marsa biex insegwu l-aħħar tejjiet qabel ma 73 uffiċjal Malti mill-Forzi Armati ta' Malta u mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili iħallu pajjiżna biex jieħdu sehem f'operazzjoni ta' tiftix u salvataġġ fil-Libja minħabba il-ħerba illi ħalla il-maltemp. Kru ta' One News segwa mill-qrib l-aħħar tejjiet fil-Menqa qabel ma l-uffiċjali Maltin, inkluż tobba u infermieri, salpaw għal vjaġġ lejn Benghazi fil-Libja abbord il-lanċa P61 tal-Forzi Armati ta' Malta. Fuq il-lanċa ġew mobbija l-vetturi tal-Protezzjoni Ċivili li se jgħinu fl-operazzjoni ta' salvataġġ, fosthom anki dingi u tamir tal-azz, flimkien ma' riżorsi oħra bħall-ilma u apparat biex l-uffiċjali jaqilgħu lin-nies minn taħt it-tifrik tal-arar. Qabel tela fuq il-lanċa, il-Chief Assistant Rescue Officer tal-Protezzjoni Ċivili Anthony Pisani spjegalna aktar fid-dettall kif se titmexxa l-operazzjoni. Dan nfaqet id-diega u għotem nies maqbudin fl-ilmijiet ġo djar ma jistgħux joħorġuhom. Allura d-darba ħna konna dak li ngħidulu breaching, nagħmlu toqof fil-binjet biex nkunu nistgħu naslu għal fejn hemm naħsbu li hemm min-nies ħalli nkunu nistgħu noħorġuhom minn hemm. Ikun sodisfazzjon kbira ħna għalina li noħorġu n-nies ħajjin. Biswit id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colleiro u l-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta l-Brigadir Clinton O'Neill, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri għalilna kif bejn wieħed u ieħor din il-missjoni mistennija tul sa nhar is-Sibt. Hija l-ewwel darba li tlilajn mhux bil-mekkaniżmu tal-Protezzjoni Ċivili, jiġifieri id-darba tilajn ar-rasna u allura tfisser iktar responsabilità. Għandna leaders ta' esperjenza kbira kemm is-CPD u kemm il-Forzi Armati ta' Malta, fosthom persuna mis-CPD illi ħadem fil-Libja u allura ja fil-lingwa ja fin-nies eċetera, illi ħatejna ħafna u anke arranġamenti li diġà minnhom l-awtoritajiet Libjani li ħajkun hemm tim ta' sigurtà mal-ħaddiema tagħna anke bżieda mal-Forzi Armati ta' Malta sabiex jassistu f'kull hemm bżonn. Il-kaptan li qed isuq il-lanċa Mark Merċieqa għalilna li r-rotta mistennija tieħu ftit aktar minn ġurnata u temp jidher li se jkun tajjeb. Operazzjoni bħal di l-għanu għalli naslu buċċirġit, inniżlu l-equipment u l-personel ta' Civil Protection, jagħmlu x-xogħol tagħhom u mbagħad nirritornaw lura again buċċirġit. Il-Chief Assistant Rescue Officer tal-Protezzjoni Ċivili Natalino Bezzina spjegalna kif il-ħiliet li diġà kisbu l-uffiċjali mill-operazzjonijiet barra minn xtutna fit-Turkija u fil-Greċja se jservu ta' xprun biex anke fil-Libja jiġu salvati il-ħajjiet. L-eagerness tan-nistana biex jaħdmu fuq il-biċċa xogħol hija xi ħaġa fenomenali, hija xi ħaġa ma tistax tiddiskrivija dawn nies li sejrin jissugraw letteralment ħajjithom. Però l-output tagħhom jew inkella dak iktar li ħajdaħlu għandhom ħajkun ikbar. One News jawgura l-ħidma tajba lil dawn l-uffiċjali li fi ftit sigħat kienu lesti biex jitilqu għal numru ta' ġranet f'servezz barra l-pajjiż il-bogħod mill-familji tagħhom biex isalvaw il-ħajjiet. Proset, ħodu ħsieb tagħhom infuskom, ħodu ħsieb xulxin, jalla nerġgħu nittaqgħu kollha kemm aħna lura qawwija sħaħ. Grazzi kulħadd.